Dawn l-affarijiet ma jibqawx isiru. Dawn l-affarijiet illi huma aċċettabbli għall-Prim-Ministru mhumiex aċċettabbli għalija. U jien inwiegħed illi nnaddafhom. Inwiegħed illi nnaddaf il-mentalità korrotta illi daħħal dan il-Gvern. U nwiegħed ukoll, Sur President, illi jsir ħaq. Ħaq ma min qed jikser il-liġi bħal Konrad Mizzi u Keach Kembri u ġustizzja, speċjalment ġustizzja soċjali ma' minu vulnerabbli.